Iva għall-enerġija rinnovabbli, le għal solar farms li jkunu ta' sfreġu ambjentali fuq art agrikola. Dan qaluha f'konferenza tal-aħbarijiet Janice Ketkuti, koordinatriċi ta' PN Greens, Robert Kutajar kellim tal-Partit Nazzjonalista għall-Ambjent u Edwin Vassallo kellim tal-Partit Nazzjonalista dwar il-bidja. Dan kif l-imġar fl-akwati tar-rad biżwit li għammiela qed jiġi proposti li jsir solar farm ta' 40,000 metru kwadru li jbiddel darba l-dejjem il-kampanja ta' dan ir-raħal pitturesk. Janice Ketkuti saħet li dan li qed jiġi propost huwa tettida ċara mhux biss għall-ammont ta' art li fiħsieb li tittieħed madwar 16 għalqa, ekwivalenti għal 6 grounds tal-futbol, iżda wkoll teddida għal biodiversità. Insistiet li jekk dan isseħħ, il-Gvern Laburista se jkun qed joħloq preċedent għad-detriment ta' tempji u fdalijiet rumani li jinsabu fiż-żona. Nitlob għal bon sens illi dan il-linja ta' ħsieb jibqa' jittieħed, ejja ninaqdu l-koll flimkien, di mhix kwistjoni ta' politika, din hija kwistjoni li tirrigwardja lilna l-koll li għandna l-qalbna l-ambjent. Il-kellima saħqu li dan kollu japplika solar farms kollha li hawn proposti u li ser jiġu proposti. Ma spjegaw li jafu bi proġetti oħrajn li tresqu jew li ser jitresqu fil-Manikata, fil-Mellieħa u f'Burmarrat fost oħrajn. Edwin Vassallo insista li sfreġu ambjentali huwa teddida għall-assisa tal-ambjent ta' pajjiżna il-bdiewa u sostna li llum qed jiġi propost illi tittieħed din l-art u jekk dan iseħħ għada u pitgħadda tinħataf aktar art. Jekk għandhom isiru solar farms u dawn huma inizjattivi tajbin, ejjew naraw li nsibu il-postijiet adattati fejn dawn is-solar farms għandhom isiru. Imma mhux b'detriment, mhux li nħallsu l-prezz li nitilfu ir-raba tagħna. Il-kellima għal Partit Nazzjonalista saħqu li huma favur l-enerġija rinnovabbli, iżda li rridu naraw li dan ikun f'armonija u mhux f'kuntrast mal-kampanja Maltija u mal-użu tal-art agrikola. Robert Kutajar sostna li pajjiżna diġà tilef ħafna mill-karatteristiċi tiegħu u għaldaqstant appella biex ma ssirx aktar ħsara ambjentali partikolarment f'art verġni. Bekk wasaħaq li għal ġenerazzjonijiet futuri għal ġid ta' wliedna hemm bżonn li verament nassu l-ambjent tagħna. L-appell tiegħi lill-Gvern, lill-membri ta' dak il-bord li jrid jiddeċiedi fuq din l-applikazzjoni. Tħallux il-ġenerazzjonijiet preżenti u futuri jiġġudikawkom dwar azzjonijiet, deċiżjonijiet li intkom ħadtu ħsiena, kunu responsabbli. Kunu wkoll allura verament assisa. Fil-preżenza ta' residenti u kandidati l-kellima qalu illi l-Partit Nazzjonalista huwa favur sorsi alternattivi iżda mhux b'detriment għall-ambjent ta' madwarna. Ta' filwaqt li ġie spjegat li s-solar farms huma meħtieġa iżda mhux fraba li jista' jibqa' jiġi maħdum mill-bdiewa Maltin u Għawċin.